Lukuna out of them flesh. Hey, what do you like, Lukula? I reckon I lish. What the bill do I do eat? Andorot in flesh, fido, fido, andorot in flesh. Paola, ne bżon da anke. Andorot in flesh, fidek, fiat, fido, jad, andorot in flesh. Dik id-dar lesta jew. Oh, are you setting up your home here? Hanna idlu just this, I'm logging, so. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 by 15. Yeah, yeah. Mm-hmm. Mini base, yeah, that's him. Sa' kemen sibu village, jo, sa' kemen sibu village, jo, na' jidu tlaqna morna fil-ċu, fem na' jidu dik tkun il-base ta' na' fej konna fil-spawn point, għat tefemni. Ħallu ma' issa, ħan isset jaw id-dar, u ma' nizlu fil-ravine, ħan iġbru na' supplies, ma' jkun ħafna affarijiet. Jukon hemm xi baqa boot, per eżempju, nistgħu niġbru xi baqa string, qed tifhimni. Ejja. Issa, il-workbench jagħtaw barra, left the game tal-aħuk. Biss jiġra kisser ta' work issa. Ħalli fidi buddy. Mela, dak hemm. Both less il-body. Il-frame? Frame. Alright, issa tajb ħafna perfetta. Taf x'għandek biss? Qed daqsxejn fit-tarf hawnhekk minn tar-ravine, qed naraħ daqsxejn funny, imma nsobb ma sa naraw. Mela. Oh, mhm. Taf x'għamel ħalli neħu nota. Il-bib fejn għamluh, il-bib. Which side? Mhux in-naħa tar-ravine żgur, eh? Lo ovvju, hawnhekk ħajġi l-bib ikollu ta' quddiem is-siġar. Għan kisru għam s-sġa. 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 Għan kisru għam s wood color. Mm-hmm. Oops, I don't know. Should I just have to go? You'd love me at that, man. Come on, then you're a mess, sir. Let's go and finish the line. For creative mode, it need a bomba. It worked, Ben Chai, if I know. I said, no, Laura, that darta. Barra, Leon, if the more important, I'll leave. I'll leave, I'll let my għax jgħat naqa danger issa. Dajem mux għana għala. Irridu ntalla uħra naħseb tamma level liħor. Ija. Issa, mela. Ma l-għara bta bħeja għam. Ok, tala fil-lib. Le, il-bifejnu, xie. Lesta issa. Għanak għandek pork chop. Issa għan zommajn, u batħuda. Għandi. Alright. Mela, s-san għamen. Fairness, s-sajt uħadu s-post jena. Aha, dik għandik għatnajlak, aha. U d-għantin jinkil ġiġiġiet. Nsaf uħek taħseb bizzajiet jow? Bizzajiet,
Nibdu nsaqfu? Ejja mela, għax tiġi xi sprider u tirranġana għall-frisk, men. Oh, għandi kem treat wood. Oh, mela għandi da xej wood. Ta. Fidek u fidek. Tajta kan kan logs biex tagħmel iżjed planks. Ah, kemm ma labu Minecraft vera għad għednu għost? No, ma labu għan Minecraft. Ejja, vera. In the meantime, jina għad bajat il-kamra. Installajt il-Mac. Il-ġdijt. Dak izmin kont għandu laba kell il-kamra vojta. Kont laba fuq il-saq u mal-art. Ejja, nabstakar. Issa fuq il-desk għedna laba relax. Nabstak għandu. Bess, ejwa, s-sabuli. Dino batina ma tonfaġi blocks. Għandek xina qasen dal-li jista' jkunu? Lej. Ibżax, ibżax, xina għandi. Għanna ma sponin li xħedej sendek. Liqsib na qasen ma larġ bartu ngħidlek issew bi ftit imma bleżat. Taqrux li għandi. Taf se nagħmel. Oh, ħanamel malar waħda man-nara ħa. Għawri dikta kollu. Da' sekk għandina għaglas. Issa għamlu għam, minn ġewwa għamlu minn barra ġebel. U li dan qabażi hekk dan mhux konna problemi ta' ġifieri. Tidaq hekk. Għandek x'ħadid ħadid li l-ġbar. Qed jitlaq ħaxix hawn ġew. Għaw, taf xirru daqqazja t-torċa, s-sax għawd l-għam għawġa. Il-ħadit li ġbart, għandu għandek. Mhm, issa dak sali fidi. Issa nejda x-naħamlu. Għax rajt ħagħa, għax bitni. Għaw, għamil t-torċa. Oh, no. Ej, ġajn ġabart eċi. Ma l-bib ma tuħħalt ma s-iġ tuħħalt ma s-seb. Taħseb, għanna. Mux jitaħallina li ta? Crap. Quite dumb. Nibżax, mela. Għandek ħadid. Zob, ta' antik, għanna menda. Mela. Ħadidu, għaraħġej. Tez saħnu, ovvjament, t-tamlu. Għax. Għasaj kolleg bżejet, one more rrit, oħra. Għandix, ta? Xamur un-naqtaw. Għanż un-naqtaw s-sanaqa minn n-nisċe. Wahda, nuqqas bħiġera. Sabah il-ħajom. Għax bħal glass panes għamil, lion bars. Għam ġit sabiħa l-corner ta' daru xbitek, xtaħseb? Sabiħa ġit. Għamil lion bars. Eh, mela, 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 eħed, mela, sbiħ daw kħala. Meta ta' mela doppju. Ta' mela n-jam ġo ħat uġebel barra. Ta' mela ġit ġifuq ġo għu.
tamla res, tista tamel hadid. Mela, tista anka tamel iċ-ċella, issa tamel ċella ta' vera. Ele, imma... Inti, tista t-tini wahda, tista t-tini, kem għandak, inti kixalek zonu l-hadid, jow mużajtux? Le, l-hadid 60, biex tamel lejn bars. Lejna biex naħdem, lejn biex naħdem, biex naħdem xwepen, ta' jow xaħġa. Nsaw ma s-sanġbru minnissa. Zara jtugla. Oh, le, ġas biex ninsu naqqa meċin, ek, l-esti naqqa għodda. Kem l-esti naqqa għodda taġġifiri? Taġġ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 ġ
out. Take me to your place. Miss Bolley. Mela. Mela. Here you walk. Isajru vera? To purified chicken. Purified chicken? Is that the sajru, Mela? Lamb, yeah. Lamb, yeah. Lamb, yeah. Lamb, yeah. Cos'hoi il purified chicken? Mela, jinn naħseb. Rekkaw xie mosset tawal barra. Ara seba, ara l-skeletru. Kem ġej ran Katalina, jisu. Melon slice! X'għamilt? Melon slice! Malek, m'għandekx, mhux vera. Għandux. Melek, trid titfa' xi affarijiet importanti forsi fil-dik. Nara skeleton. Ah, Enderman, oh, Enderman! Għanġibu għawek, kaj għanġibu l-għaw l-Enderman. Għat jinħarqu, għat jinħarqu, għat jinħarqu. Tajn l-Enderman. Għawek, għat jinqabat, għajraħ, għajraħ minn għaw. Għat jinħarqu. Eh, sir, dik tax poison e dik. E dik tu xe stu għan. Għamur għalli l-Enderman, miet laħ. Aħna, oj, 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 jent. Kif għalik ma meċ? Alright, nisiltu jen. Dik xismu, etik tu energy. Amma għem ċans li l-hunger meter jgħan għan siktar fast. Aha. Etik tu energy. Għalis nil-għator ċiswa jgħan nizlu isfel. Nħadu crossing table maħna. Tista ġiba ta' musa nedilfu xejn billi nġibu għamana li jistajkom. Taf xantik waħda minn daw, ha? Għax naħseb għandek bżon. Xix. Dik, huda. Oh, thank you. U nistgħu naħarbu, ta', tlaqna. Nistgħu naħarbu bil-mod. Mela, ħa ninżel isfel, mela. Tieni ċans. Nistix tal qalbi warajk? Jien blaħed ben, nimmandi l-enerġi. Ħanti. Eħna nizlu fil ravine, għabrek ma ninsaw somma. Il-laħu l-brim. Il-laħu xaw tal-brim. Tlieta. Kif ħan nizlu men, kif ħan għamlu t-taraċ? Insomma, għan jgħi kienx nagħmlu. Fejn karra xbieħ, waħdek karra. Għamlu xejn ta' taraċ. Għakkan t-ri xie taħħu l-elma. Jom taħħu l-elma. Ija, jde staqbess filma, direttament, zom. Le, ma kif ma nifu. Għabat naraw. Aħ. Incoming. Yeah. Wee. Good job, process ring.